Illum għandna magħna Pawlu b'sajra mill-Belt. Ħalli nitkellmu daqsxejn fuq il-Belt, Pawl. Kemm toqgħod illum inti, Pawl? Jiena għaddi kif għalaqt 75 sena. Kemm qed tgħix il-Belt imma? 75 sena li għandi kollox xogħol il-Belt. Minn dejjem. Minn dejjem. Twilid taw? Twilid il-Belt, mammet il-Knisja ta' San Dominku. Alright. Twilid fil-gwerra. Dominikan mela? Dominikan, Però issa dal-aħħar żommis għadda ftit snin. Mindu Santu Wistin saret parroċċa sirt parroċċa Santu Wistin. Fimtek. Xi fisser għalik li tkun tgħix il-Belt inti x'inhu? Il-Belt għalkemm għandna l-iżvantaġġi għal min u ansjam bħali tat-Torġinu jiena noqgħod f'appartament fejn għandi ħafna tarax l-istess. Però għawna l-komunità li tista' ssib kollox madwarek u kollox berba passi u tilħaq kollox. Paw, jekk xi ħadd jiġi joffrilok opportunità. Jgħidek isma' ħantik. Villa, sabiħa, kollox barra mill-Belt. Tmur. Immur barra bil-Belt, però mhux ġo villa. Per eżempju, bħalissa kif semmejt qabel li għandha ħafna taraġġ, nixtieq li kieku xi ħadd joffrili post fejn m'għandix taraġġ fejn kun nista' ftaħt il-bib u tħall ġo dari mingħajr ma nitla' taraġġ. Konna titkellmu fuq l-iżvantaġġi. X'issib aktar żvantaġġi apparti t-turġien? Forsi problemi ta' parking se ma nafx. Problema ta' parking insib dejjem jiena għatta ħafna ħin barra l-Belt mmur għand it-tifla u meta niġi lura rrid nagħmel xi 15 minuta jew iżjed għalkemm għandna suppost il-sinjal li fejn nipparkjaw aħna xi kultant ikun hemm anki nies barra mill-Belt li jabbużaw li jipparkjaw hemmhekk u xorta ma nsibux nipparkjaw. Allura li rrid nagħmel noqgħod fil-karozza sakemm jalqu l-ħwienet fil-għaxija wara s-seba' meta jibdew jitbatlu xi postijiet u jkolli nidħol flohom. Dik hija waħda mill-problemi tal-parking. X'vantaġġi għandek però mbagħad? Toqgħod il-Belt, tkun toqgħod x'vantaġġ għandek? Il-vantaġġ li għandna li jiena pereżempju kull meta noħroġ mid-dar, waħda mill-ħarġiet tiegħi tkun il-barrakka ta' fuq. Illi tmur tittawal mill-gallerija għandek arja, għandna aktar ġonna, għandna ħeġġin ta' Hastings, il-barrakka t'isfel. Anke tkun tixxi il-port li ma nidejqat naraħ, nidħol San Ġwan, napprezza l-rikkezzi li hemm ġo San Ġwan u mużewijiet u arkitettura. Għandna ħafna vantaġġi. Kwistjoni li dejjem nisimgħu. Daqqa tal-Belt jgħidu, daqqa tal-Furjana, l-irjun ta' minu. Jiddependi fuq li mal-jun qed nitkellmu. Jekk kienu qed nitkellmu fuq l-jun li hemm fil-Fontana intu deħel il-Florjana, daka jista' jkun tal-Florjana. Aħna għandna ħafna jekk iddur mal-Belt għandna ħafna l-juni, statju tal-juni. Jekk nitkellmu fuq l-jun li hemm fuq il-bandiera tal-Belt, dak huwa parti mill-jun li kien hemm fuq il-Coat of Arms ta' Gran Mastru La Vallette. Dak huwa tal-Belt. Għalkemm issa qed nitkellmu fuq l-jun tal-Furjana, l-Furjana dum reċentement għax qabel ma kienx irnexxilhom idaħħlu l-jun fuq il-logo tagħhom. U bada mhux l-jun ta' Florjani jew ta' Devilena, irridu jdaħħlu l-jun u daħħlu l-jun. Oriġinarjament tal-Belt. Tal-Belt, l-jun tal-Belt. Kwistjoni għala dal-aħħar issa reġgħet il-Fontana ta' Tritoni. Dik fejjena, il-Belt jew il-Furjana. Il-Fontana ta' Tritoni għadu kif ġi spjegata mill-Ministru Herrera, illi il-Fontana qiegħda fuq il-fortifikazzjonijiet tal-Belt. Allura il-Fontana qiegħda ġol Belt. Fuq l-internet inti ktibt li inti vallettan. Ma tantx nisimgħu dik kelma, xi tfisser tkun vallettan? X'inhi hija dik kelma? Ħafna nużaw belti u beltin. Jien nixtieq pereżempju bħal jien naf nies milli jsejħulhom Senglejani, taslima Slimiżi, Ħamruniżi. Belti tista' tkun minn kwalinkwa belt u tissejjaħ belti. U allura ddeċidejt li barra il-belt hawn iktar irġieli simhom bħali, rrid ukoll distingwi minn nies li simhom bħali oħrajn. Pawl, għal xiex għandek din mħabba kbira lejn il-Belt, x'jiġbdek l-aktar lejha? Naħseb li
it-twelet tiegħi ġo fiha, it-trobbija tiegħi, il-Vallettani li għamlu isem għal Valletta u għal Malta u għall-istorja li ġejja minn żmien il-Kavalier, minn żmien la Vallett, illi dejjem għamletni gburi li jien Vallettan. Valletta 18, għalissa d-dejjem fija, xie tfisser għalik di? Valletta 18 hija ħolma li ġiet fuqna ma konniex nistennewa fl-2012 meta Malta ġiet iddeċedew li fit-sena 2018 tkun il-Belt Kulturali Ewropea. Għalina speċjalment għal-Maltin kollha kienet xi ħaġa ta' ferħ, però għalina l-Beltin kienet xi ħaġa li nħarsu l-qudiem għal dis-sena biex niċċelebrawha b'ħafna affarijiet sbieħ, b'ħafna affarijiet kulturali u kuntenti ħafna li l-Belt ġiet magħżula tkun Belt Kapitali Ewropea Kulturali. X'jagħmlek iktar gburi inti bil-Belt? Jiena waħda mill-affarijiet li għamlu l-gburi huwa it-tim tal-futbol tagħna tal-Belt. Meta rbaħna 5 tazzi, 6 tazzi li kienet darba ta' mit-sena li ħadnihom it-tnejn. Ċentenarju, Centenary Cup u tazz oħra. U di li Malta l-Belt ġiet nominata biex tkun il-Belt Kulturali Ewropea. Dawk huma tnejn mill-affarijiet li jagħmlu kbir li jiena Vallettan. Pawlu nirringrazzjak u nawguralek aktar omor sabiħ fil-Belt sabiħa tagħkom il-Belt Valletta. Grazzi lilek.